Eżis edukaturi fl-iskola primarja ta' Ħalkirkop ippermettuli ngħaddilkom dan il-messaġġ. Ġejt mitlub minn Fader Ruben Gawċi li jieħu ħsieb il-ħidma reliġjuża fl-iskejjel biex naqsam magħkom xi ħsibijiet dwar il-ħidma tagħkom u l-attività mal-familji u t-tfal fl-edukazzjoni speċjalment f'dan iż-żmien li għaddejjin minnu. L-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi hija kemm diffiċli imma fl-istess ħin sabiħa il-ħidma tagħkom. Intom persuna importanti ħafna fil-familja. Il-ġenituri japprezzawkom għal dak li tagħmlu ma' wliedhom li huma tant eżies għalihom. Għat-tfal ukoll intom persuni li tibqgħu f'ħajjithom omorhom kollu. Nixtieq nagħmlilkom kuraġġ biex ma taqtawx qalbkom mill-isfidi li toffri il-ħidma tagħkom. Il-ħin biex tippreparaw u tikkoreġu, il-ħin u l-kapaċitajiet tagħkom. Forsi ġieli il-familji mhux dejjem jifhmukom. Fit-tfal ma tarawx il-motivazzjoni kollha li tixtiequ. L-ambjenti soċjali li fihom qed jgħixu il-familji u t-tfal tal-lum. U dan kollu u tant elementi oħra li titabbew bihom intom u tixtiequ tkunu ta' ġid għas-soċjetà, il-familji u t-tfal. Tiġini f'moħħi l-ġrajja ta' Ġesu meta riedu jkeċċulu minn ħdejh it-tfal. Iżda Ġesu jberrikhom u jgħid ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi għax tagħhom u ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Naħseb ukoll fil-kelma li qal Ġesu min jisma' kliemi u jagħmlu huwa bħal dak il-bniedem li bena daru fuq il-blat. Intom qegħdin tgħinu matul is-sena u anki fiċ-ċirkustanzi tal-lum biex jinbnew familji sodi. Komplu għexu l-kwalitajiet sbieħ umani u reliġjużi tagħkom. Offru ħidma edukattiva tagħkom u għatuha l-ħajja b'valuri umani u reliġjużi lit-tfal u lill-familji u taraw issa u l-qudiem li dan hu investiment li tassew irendi. Kelma jew azzjoni waħda tagħkom illum tista' tagħti direzzjoni lil ħajja tal-familji u t-tfal issa u matul il-ħajja. Nirringrazzjakom mill-ġdid u nagħmlilkom kuraġġ. Il-ħidmiet tagħkom fihom ħafna sens. Mhumiex mitlufin, iżda apprezzati ħafna. Nitlob lil Mulej jiseddaq l-attività tagħkom, nitlob għalikom u għall-familji tagħkom u jekk jogħġobkom kellmu lil kap tal-iskola jekk taħsbu li nkun nista' nkun ta' xi għajnuna oħra għalikom. Inselli għalikom u nawguralkom il-ħidma it-tajba.